Ġi varat il-Malta Jazz Festival li ser isir matul din il-ġimgħa. Dan il-festival li huwa meqjus mill-Komunità Internazzjonali tal-Jazz bħala xempju tal-integrità artistika jippreżenta panorama tal-mużika jazz fl-aspetti kollha tagħha. L-edizzjoni ta' din is-sena se tiċċelebra l-memorja ta' Charles Gatt li miet aktar kmieni din is-sena. Gatt li huwa magħruf bħala City kien drummer magħruf u kien il-fundatur tal-Festival tal-Jazz f'Malta. Gatt studja l-mużika f'Boston u kien hemm li tnebbaħ bl-idea tal-Jazz Festival li beda jorganizzah fl-1990 u anke daq ma' diversi orkestri barranin. Fil-fatt il-Festival ta' din is-sena ġie varat bil-ftuħ tal-wirja bl-isem ta' City Lights li hija esibizzjoni artistika ta' Charles Gatt innifsu. Din is-sena se jkun qed jieħdu sehem fil-festival uħud mill-aktar mużiċisti u gruppi mużikali mfittxija fid-dinja, fosthom John Scofield, Richard Bona and Alfred Rodriguez Sextet, Joel Ross u Danny Grissett Trio. Sandro Serafa li huwa direttur artistiku spjega li l-edizzjoni ta' din is-sena hija mimlija daqs żbajda e kif diversi ikoni tal-jazz se jkunu qed iduqqu fih. Huwa programm bħal kull sena pjuttost jgħidu hekk eklektiku u li hemm jgħidu hekk xi ħaġa għal gosti ta' kulħadd għal dawk li huma iktar mitla tal-jazz u dawk li forsi mhux daqshekk mitħla tal-jazz. Għandna wkoll masterclasses b'xejn, jam sessions b'xejn. Minnaħa taħħa direttriċi ta' Festival Smolta Annabel Stivala saħħet li l-edizzjoni ta' din is-sena hija mmirata li tkompli tagħmel il-mużika jazz aċċessibbli għan-nies. Din nagħtu dan it-tribute wara li Charles City Gatt ħallina. Dan l-aħħar fejn qegħdin nagħmlu din l-esibizzjoni fil-memorja tiegħu. Bħala programm għandna programm varjat immens li jibda llum għandna kunċert hawnhekk. Mbagħad għandna għada u pitada City Lights ġewwa l-Belt Valletta, għandna diversi masterclasses, mbagħad il-ħamis il-ġimgħa u s-sibt nirritornaw ġewwa Taliz fejn jilħaq il-qofol il-Jazz Festival b'diversi artisti rinomati ħafna mad-dinja kollha li ġejjin minn diversi pajjiżi oħra u ġieli anke minn Jazz Festivals oħrajn.